Dan il-podcast huwa mmirat li udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics bsatas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr, dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Jena aktar lejja PJ Shershen. Xebaw jgħidu li inti JD, as in they mentioned your name, ħadd ma jaf minnu PJ, minnu JD, minnu Zopp, minnu hekk. Jitħawdu nara, jina ilhom jgħidu li JP minn day one. JP. Jean Paul. On day għax, bis. 2 fucking letters, ostja, man. PJ, xi Paul just Joe. PJ. Paul Joe. Mela. Ja, taħseb P-Juice. Jiena, Pussy Juice. Pussy Juice. Papa Joe. Papa Jones. Mela, guys, aħna l-lum għamil l-episodi jħor. Darba għamilna bejnietna, għax mandi xabtit naħdmu. Ejjena, ħaniħdu waħda break u natuna aktar importanza kbira l-patruni. Għax aħna, every now and then, we like to show our love to a patrons. Infatti għanna. Kif indunajtu ma sibniex guest, allura għamilna le mux veru għed nikdeb ta' posta jinax ma naħmilomx daw il-tawahidna. Diki, u ma l-lum għana, intu tidru, għax minn ġejtu tidru ħafna, iżżejjet il-ħin kollu, musa tiġu tidru non-stop, ta' ġifiri, ma ġejtu naqa. Daw, guys, wada simkom malaj, please, skużawni għax nafukom ħafna sewa għana. Ma tandaw! Diffiċit, Ismu tandaw? Għanna mal-450 patrun, Fil-full English, għed najdu għahna, jow, fil-full English. Full English. Jow, paid tiers. Tal-5 euro. Tal-5 euro. Le, kolla. Kolla for 50, paid. All paid. Dikka minn pastas, men, biex tajtum tal-5 euro. Tattu, tal-5 u tal-8. Tattu tal-5 u tal-8. Dak nollu. Dak nollu. Għaxissam il-gwerra. Fox il-ġuħ tattu. Għaxissam il-gwerra, sa nollu għam ikolna. Għajkolna nollu għam, guys. Ejwa, gwerra u shipping, ħabba shipping. ħabba l-wheat, kolla nollu l-Patreon. Ħabba l-wheat. Tekki għafu tal-li ġejtu laħu għana prezza. U kafi għadżajra li spur meta nvitom, meta stidinom biex jiġu. Ostjad, nibdan korreġ li nifsu. Kavjata. Il-kavjat, inti mettulomx li mux ġejgħes, kikku ma kienux jiġu. Ejja, tru. Biex ħajqod. X'ma kienu xieġu għalla ħares, ta' għax naqaf nkellimkom, dak nafu issa sew. Għalla bibżobbi, ta' ma nkellmek xiktar. Dillu għal darba li spuni għad bil-qeda fuq il-guest seat, Ija, astja. astja. Ilhom jitilbu. Ilhom jitilbu għolna. Fl-aħħar. Madonna sentejn biex jgħid kelma. Jek għal tħallini nejt kelma. Speech therapist kont se nonfoqhom dan li naqla minn dal-programm. Ħarajdu mal-ewwel, grazzi malajr l-sponsors tagħna, grazzi l-onlineintimates.com, kudu naxi affarijiet kinkin, affarijiet sexy għaddar, mal-missis, mal-mister, whoever it is, itlu hemmhekk u sibuna affarijiet sbieħ nice. Grazzi l-Live Stage tal-li jenuna ħafna fil-live show li jmiss ħajkunu partners tagħna fil-live shows going forward ukoll. Structures, ikolkom kull tip ta' struttura, staging, seating, whatever it is, speak to them. Backlight li prof dawna dawl, ġifiri waqt il-live gigu kol kellna dawl eżagġerat tajjeb, għasaf kemm il-moving head kellna, għasaf kellna jizli xifakken 20 wieħed, tal-bliħ konna eżagġerati, insomma. U grazzi kbira u koll il-Black Box Pro li jiprofdulna il-sound ġo għawek l-studio kif u koll jihdu xsib il-sound tana online, live u koll ġifiri bil-front of house u live u dak jiġi bil-liba computers, insomma, għankom zon xie event, guys, trust me, speak to these people, they are brilliant at what they do. Lombardo l-King, Lombardo l-King. Salu minnaw. Kbira l-Matthew Photography reġamana l-lum reġaġilura wara li z-żewċ u fl-axħar nexilu jidaħħalula għal-mara. Għat jistenna Bla kondom issa. Bla kondom issa free-flowing, iżġil l-bajrita. Xtak dota missiera. Tak lozor investi kif konna nistudja flow levels tal-Malti. U kellek dik xejdula, mux il-rikkieba, xejdula il-matchmaker, il-xuttaba. Il-Meris Piteri. Min kellek xuttaba dik li għamlu l-connection, jisom l-Indjani. Matchmaker. Mux xuttaba ħamima. Xaħat li jirranġalkom fl-imkien, ħat ma ranġak, finti mux daqsek old school.
Fuq Tinder inti hekk? Ek, kif sibta? Saba So, fuq social alright. media. Tajba, dak dik il-ħuttaba, Mark Zuckerberg. ċattila kemm joġobni l-karattru tiegħek minn fuq ċet. Għandek il-full stops vera sbieħ. Ma dajma, grajs, kolkom son xinaqa fotografi, kelmu l-Matt Photography, ħabib tana kbir, tsibu fuq Instagram u kull imkien. Grazzi kod il-Mi Media tal-li host jawna kull darba u għegġu premises taħħom. U aħna l-lum, ħanibdaw ma l-ewel bil-mistoqsijiet. Ħanibdaw bil-mawel, għax għana naqam mistoqsijiet mux Mela, għazina. l-lum ħana jgħidu l-mistoqsijiet, l-lum tidinna l-patruni l-istunna xie mistoqsijiet. Għax aħna namlu u uġbuhom. min iħallas il-full tier għandu chance every now and then meta jfet lil naħna, ġifiri, with no specific frequency, jinfaqaw questionnaire u jisaqsu ġas mistoqsijiet għal-buzz. Infatti għana set mistoqsijiet u ġew vera cool kif ġew mqasmin. Tipo, naqa operational questions, xieġri aħna se jiġri, etc. U bat jem naqa fucked up questions in ġenerali. Eżatt. So they mix tajba. Aħna nibdaw naħseb we get the boring side out of the way. Boring, as in, we'll talk about the operational ones. The question ġeminant, ħabib tana Tyler, ġifiri. Kiku kelkom tistidnu anyone alive or dead al podcast, who would it be? Mintof. U taħdna kif rajna l-ħessin. Ma allow. Mux Mintof. Mintof. Oh, Erġajna, madonna programmi. Ejja lil-min. Papa Giovanni Paolo l-ewwel it-tielet. La vintaġa dal-ġonnar. Is-sitta s-seba tmini kollha. Ġibhom kollha. Jiena kiku kont najt il-wahda Grace, kienet eħġdejja. Di meta kont zaħir kelli jisni 12, konna qot nemżila, konna qot nħasel. Kem kella żmien imma? Ma nafx, imma mami kienet, u kienet edha so. U darba ratni, u I ducked really quickly. U vera kurjusek, għatx abditni jew le. Jek tafnix tipo, jek xtajt li juwa, inti darba battek għed tistindika fuq. Forsi kienet toqgħod tinżalek għat-tapposta biex toqgħod. Immaġa kienet toqgħod tinduna li għatem. Ma kontx taf, għara xieħlejt. Għara xieħlejt. U kem kellek żmien ġifieri? Ma nafx, ma early teens. Il-ħassu li għatma ġerrejtu għalli għadil-ma. Sewa nsaqsik. Ma għatma taħni il-lek, għat nġerri. Ma kienet sabiħa l Apparti li biex tarat tkun fil-living room fl-entrata. Li ma tidħol obbok. Naqa zejda mezz. U di kif kienet tiġi għarwina fil-living room ta'kom, il-view ta'k? Le, għax il-living room jati over the back garden, living room terrace tiġi, għax it's elevated tipo. U tara eżatt, għax iket teħx mezonet. Allora tara eżatt bej s-siġar u l-osti. La seqer ostja. Le, eżatt, James Bond shit. Baleba. James Bond shit. Provide tara. Tuluri. Imma, it is what it is. Filina l-Grace konnet. Mintof. Mistoqsija oħra. Għax dik kienet naqalajt. Daqsek fondi u għajnuna mill-gvern. Għaliex memx fondi għal podcasts bħal dan. Fejnu bil-provi li jagħmel il-ġit. Joe Biġeni. Nsaqsu l-lugdalli, le? Misna nsaqsu x'inies, so ta' vera, ħana xi tip ta' fondi, le. Inti darba qed li inti taħseb li da ta' point il-comedy ħajġi sussidjat mill-gvern. Di ekku, l-Ingilterra tiġi sussidjat mill-NHS, National Health. taħħom, il-Ministeru ta' Saħħa taħħom, għaxet jgħin għal kawza ta' depression. Pero jekk qed nitkellmu fuq Luke Dalli li joħroġna miżbub. Naħseb diġà biżejjed. Trid iżjed. Agreed. Inti għadek qed tara t-tifla tiegħek tikber, ħabba Luke Dalli. Agreed. Jiena ħanwaddab malajr. Kieku l-Griga single parent. Ma this shit really does happen. Ġifieri dak li qegħdin tgħidu inti li nagħmlu l-ġid. Mux bini xarbu, vera naħseb li comedy is really fucking helping with this shit, ġifiri, u ħana li, Eżatt. Imma inti jena infqajt nitħaq waqt li taqraħu li mux xtaddaħ, għax jena bdejt nimmaġinana meeting mal-ministru, ġowet jena Bela, jow xkull jom, Bela xkull jom, ġowet jen. Ġutwen.
Immaġina għana meeting għek bil-edha miegħu, għanna bżon $500,000 inġaħu n-nis li għandhom iġweja, x'taħseb? Namlu master plan jew. Inġaħlu fil-budget sijaw ta' sena d-dieħla x'taħseb minist. Brainstorming u hekk. So, mandi voice note xnurik, naħħġu voice id-tara, jaħdem, Psychiatrist, ħabibati. Ġifiri, daw il-haters li xabaw jgħidu kontrina, fit-taraw, fux kamantkom kolla. Għarax kem jinkwita li tlef xoħlu. Ġifiri. Inkwetat li spuna li tlef xoħlu. Fim sens inkwetat. Li tlef bajtu bacon. Mela, he loves bajtu bacon, u ma Għal-mari. Naħlaħa nedit jawn zabba po namela, mux ovvja. U għet għodhomx big bar la Le, big bar xala zobbi. T-sagġarax spuna. Isek il-mara tijaj. Tejt li il-liba, ma waqaft naħdem id-dar il-lum, xamilt? L-għod xwejje, ċissa, la pipi, blizda. Madonna. Xamilt spuna. Xejt fuq di għad. Xamilt. Kem ħataqla xejt fuq di. Ġor tajba. Imma, yes. Xors bisma. Għandam, għanajd l kiena, forsi tarba tismaħa minnant il-PJ, proset ta' xoll li jattamel. Proset, u jien nkollum faħru. U d-minnis, le, ma vera faħru, We're joking. My cousin kien fi 3 episodes in fila, ma maġġaġi. Di mistoqsija, pala patrun kiteb tsija titi. All right. Mistoqsija kienet. Li kieku tatu id-donation dil-puttinu kem kontu ħatatu? Domanda diffiċli ħafna. Sekonda, għamlu kat. Għaxan dibżon nis-sofja. Li kieku tatu id-donation dil-puttinu kem kontu ħatatu? Skont xinu mal-hotlines, €5, €2 u kem 20 edha? Xej. Le, in that case vera xej. Għandi dina problema jinsa, mux ma naqbilx. Ma puttino, pero kif għanna bżon 7 miljoni zejda biex nejnu l-mindi ġajħalla 16? Da feju sejja. Sej, għandi xejk ta' xinaj, mux illu battal il-problema. Tijina, mindu beda daw l-istrin għawek, tifem, kolla programmi tajbin, pero għamma għalfej bżon il-poplu jiġbor 7 miljoni oħra fis-sena għal nies li diġa taħalsu t-taxxi. Mux hekk. Le, missu ma l-ewel ġaw jiġu mħalsin minn għanti il-taxxi li ġan ħalsu għetajt inti. Jien naħseb dejn li għanna 7 miljoni fis-sena. Mumma xej. Agreed. Fin festival l-ewel hemm nifrankawh, per eżempju, natu għam il-pottino. Tmur. Diġa. Xie awards. Imagine waqt il-meeting x'namlu nsalvaw in-nies jew ninġobu. Ħalla nifutaw. Johan Tom Bali. Imma I kind of get what it is. Il-Maltin qalbna kbira, whatever, pero f'dal kas jiena wkoll jiena jekk tagħti donation, jiena tafx nagħmel jiena fina għandel mhux bideba, nmur nejn il-dog shelter, mur nejn il-dogs home, mur nejn nominatfu, noħorġu l-klip. It's good. It's because we genuinely give a shit about dogs. I'm not saying we don't give a shit about people, so imma just il-punt huwa li jekk inti ħadd donation ta' minn qalbek. U blebda tip ta' stamp ta' approval ieħor. Fil-każ dana kif ġiet ridet li aħna nagħtu donation for to say tipo Konna ħanġum ġal. Tipo to say sorry for a cause other than the actual donation itself. Il-nazzjonalisti għandhom 36 miljon dejn, naħseb għanna bżon nagħtu xi donation. Serja, għan ispiċaw bl-oppożizzjoni tal-pajjiż. It's true. That's the way it is. Issa tafu li jena all right, imma serja di, għanna pajjiż ta' jispiċċa bla oppożizzjoni wara ma jidix momentum jew x'ismu dal-partit li mhux se jitla. Lex momentum. Ma tallimtux mill-ADPD qatt ma tela għalfejn f'taħtu partit ieħor mhux se jitla. Insa le, that's point is għandna żewġ partiti sewwa nagħmlu naqraw
call for attention, għandna żewġ partiti li wieħed minnhom bejn l-elezzjoni u l-oħra. Niftħu parti taħna, PJ. Tiffintax, diġà jaħlu lin il-momentum. Tikun semmu partit tagħek u kellha niftu partit. Partit tal-partitana. Pala liġijiet, hemm xi liġijiet li għandkom f'moħħkom li ndaħlu tipo hekk something li nixtieq. Tal-karozzi, tal-registration u hekk il-liċenzja u hekk. Tafhem il-liċenzja. Nisa timutu bil-faqar, il-prezz tal-propietà tilaw ħadd mandu fejja afforda fejja xej. Il-disc brakes tal-karuzza tafsomma. Jena tafx liġi ndaħal jena tafx liġi ndaħal jena ndaħal liġi. Namel task force ġdida. Li dana nibatom ma' restaurants kollha ta' Malta. Vera, dejda. Jekk hemm ħanut wieħed jgħid li għandu l-Buffalo Chicken Wings u ma jagħmlux bil-Buffalo Sauce il-propja, ħana naqlu l-post. Il-Buffalo Wings tittamlu bil-Hanks Red Hot Sauce u butir. Jekk ma tagħmlux hekk, inti foxxilli bommok. U daqsek, dika. Bżon tibda naqra drogi u tiqaf naqra tikol. Naħseb tgħix iżjed at this point. Biex men, PJ ħareġ iktar ta' nis. Jena inqast 6 kilos, mux bil-libba. Tajċarek. Xarwa. ċaddu ħafna. Il-libba l-ostja tajba, għuna artimniri. Tajdu frejk. La, ma vera, għal għad attendu, ma attenxnik, mux għal bil-lejl. Għandek bżon. Bil-mod. Għat mużajr. Se jow dak kollu backed up shit, kollu xara li kienu ilu għem. Joħroċ, ma nafx, sena. Mistoqsija li jmiss, meta nqala l-furur ta' ċajta ta' Terry? Illa. Għat ma saqsija, għadu ju. L-esperti ta' razzobbi bdew jgħidu li Jimmy Carr, Ricky Gervais u South Park għat ma waqgħu f'dan il-livell. Xi twieġbu għal din u x'taħsbu li jrid isir biex l-entertainer Malti jiġi apprezzat iktar. Mux minnu, għalla għatmarawam dan jizgur. Bil-forsa, għalla Ricky Gervais xabajiet kontra. Jitnejjek bit-transu. Kolla, xo. Marawamx, mux minnu, mux vera. Inti ka għandek zmin, inti kbirt. 30. Jena. Għalla 30 għandi. Jena u PJ kbirna b'South Park. Madam. U South Park, inti kellek, right South Park? Għatmarajt. South Park huwa l-iktar affarijiet heavy. Id-dinja. Imma meta ngħidlek fid-dinja ġifieri. U xiri wow! Kikollok id-nies Ġappuniżi u Asians u jiġġieldu ma' xulxin u mbagħad. L-iktar affarijiet heavy tad-dinja. U isa Malta għatma taw fastidju daħħax cartoons. Imma xit li jgħidu jamlu men dak il-libba cartoon. Tal-bli, jina kif nista jena, juqot joġobni da tip ta' ċajt ta' whoop, irfist xaħġa. Meta għandek South Park għandek wieħed literally ġifiri ċongja ta' d-dej u għem kullħat jitnejjek bih. This was a character ta' Ħana qtawa, memx għalfejn nuru kif jagħmel Jimmy. Qtawa, guys, mux nuru kif jagħmel kolla mozaik. Għata kolla Blerja, uġibu, ma laħar, uġibu kif jagħmel Jimmy. Imma that is how shit changed, do ġifiri, aħna bda shit kbirna kfiċ ġifiri. Għamma daw l-esperti jifmu ħafna, daw fil-ras jifmu ħafna. Forsi xi darba jsiru tajbin daqsna Jimmy Carr u daw li t-istennu. U da tal-apprezzament, taħseb li għat jista jiġi, you think this shit we do now jista per eżempju 10 years down the line, 10 snin oħra, 15 sena oħra, jkun hemm it-tifla tiegħi beda tikber u għedha tara kummedji Maltin b'dat tip ta' dark humor taħseb li hemm ċans ta' jasal għal pajjiż għal livell ta' barra. Ħares li għax aħna fallejna għax that's our. Ma jiena naħseb li hemm naqbel li ma jkunx fuq it-TV hemm daw il-programmi, naqbel li għandu jibqa' fuq l-internet għax hemm il-vulnerabbli. Issa da mhux program ta' diskussjoni, fin xallu bżobbi għal tagħmel it-tifla tiegħek. Meta Grazzi xin il-kelba. I am loving the empathy, PJ. Thank you. Thank you, tal-ħsib.
Napprezza. Le, fimtu l-punti għak, imma naħseb għandhom jibqaw u ħajżdiedu. Minni, daw l-affarijiet wara daw ħajżdiedu. Musa għodajd li ta' kem sejr tajja bil-ħanut, Max. Musa għodajd li ta' għalli Sorry, għadda sekkalli. Kull ma kien jonqsok it-daqqa ta' ħarta jek. Li ġrali, għanidilkom xieġri li sawa, nibda nisma li ba kemet naqaw b'serjeta, ġomok, jidfem? Għaw, titsa saqsililom, guys, meta naqaw serjeta? It turns shit, the program t-dejqu. La, saqsu, ma vera, għala l-liba. Għala, issa mux għanajlek jek, mux għanajlek bak kif tamel il-maratija, ja? Aħna jgħja maratija meta nġildu ma tejdi per eżempju, tejdi li għalfej ma xtrajċ il-kom. Trin, jina metlekx biex tixtri il-kom. Tejdi li mux vera għetlek, nejdi li metlix, ta' mux nġennen. Tejdi li għetlek u dim it-tifla, għetlek umur le metlix. Vera ħanurik, Eva, come here. Ġib it-tiflaw. Tejdi la Eva, listen to me. Dikom. Did I tell your father to get the comb? Did I tell your father to get the comb? Tell me, did I tell your father to get the comb? What the fla? Yes. I can't hear you so loud. Mux għatlamel power play. Meta jiġi il-program serju, kif tħossukom? Jek tejdu xaġa bis-sens. Iżżob. Ġifiri waqfuha. Ismani, they're not the correct Time audience. stock As well. They're not the correct audience, għax dawk iħobbuna u s-probabli jek tgħidlu inżel erdaħħuli, ħajinżel. Ostja, vera? U l-spooner ikellem il-patruni, bros. Xie zoppet għamlu. Vera? Ġej kasar minn ta' PDD 20 sena. Inti tal-left. Għandek il-Frenza vera gustuza. Trid nagħmlu in-naħa l-oħra? Xet namlu bidejna, boys. Ixab bżobbi. Ma kif tajba għal-ħabut. Il-ħabut. Il-PJ moħu bi-scripts, u mux scripts. PJ sound spoon air li jaxun. Alright, next question. Jablinna. Sewa jgħamil dak jotem ma jitkellim. Mela. By the way, aħna din fuq question 6, wem xie 24, U mutu, ġifiri fil-kas namlu ġon. Nibdew, komplu. Mela, se jisir live show ieħor u jekk iva ħajsaqsu lil min ħajkunu mistoqsijiet fuq u għal-permess. Jew ħatiġu għala bibżobkom terġaw u tistennaw xi libelli ieħor u donation għall-istrina issa. Daniel sajtu oħrajn. Dawk jiddeċidu l-avukati normalment, sawa. Jiena ma tafuha il-ħsib tiegħi, jien ma naħsibx li għandna ninformaw il-kulħadd, hemm min għandna ninformaw, hemm le. Imma dak niddeċidih jien. Le, niddeċidu aħna. L-għanet għal ċara ma kienem lebda libel, sowa? Ġifiri, dik one thing, li kienem kas kriminali dan għal-kas waqa ma l-lowel għax ma kienx fejmex u l-polizija, ġifiri, kas kriminali kolħat jista' jħorġu, jekk dan iż-żibel ref għawek jħod li ritrat ħażin jista' niftaħlu kas jekk irrid. Mbagħad fidej il-polizija jekk immexxu xjew le skont il-provi li hemm involut. Fil-kas tagħna ma kien hemm l-ebda provi biżejjed biex il-każ actually jibda, ħseb wara jitkompla. Ġifieri libel ma kienx hemm. U qas kien hemm każ in different. Għalhekk ġifieri, eżatt. Imma ħallejni għaddejja taf kif. Eżatt. Naqa teledrama u telenovela minn min waqaf ipokriti ma' xejn tajjeb. Li ħanamlu żgur imma ħanimlew warnings, biex dak li jkun dafent ikun warning. Żgur għax ma tistax terċan tiġridi. This is a show for homophobic people. Eżatt, daqsek. Do you hate gays? Eżatt. Yes. You can come in. Dik il-password. Mux vera. Ostja, madonna. Vera, ejdilom li nitċajtaw, madonna. Vera xebi. Imma, jena meta niġi għal-mistoqsijiet fuq il-permess, jina naħseb li ħajkolli n-override jgħal-PJ u ngħid mhux insaqsu n-nies iva le. Just flat out le. Flat out le. Jina minix ħanoqgħod immur. Jekk jina għandi ċajt tajba fuq persuna public figure
Jiena mhux se noqgħod ħaqqalex nibża u ninkwieta ngħid isma' dal-ostja ħammur ngħidlu iva, għax hekk hemm xi ħadd masochist biex sejħed iva tnejjek bija nuħu pjaċir. Jifieri I'm not gonna take that risk, or I do not even need to take that risk. M'għandix bżonn jien noqgħod niġi wara n-nies u Ma dawk li nafuhom normalment nibatulhom messaġġ aħna li għandna good relationship magħhom nibatulhom dejjem ta'. Ejja, yes, that's true, dak fair enough, ma dak għax aħna nafuhom. Le, ma tlekx bil kulħadd taqqas jien ma tarax. Imma jekk irrid nagħmel ċajta fuq Joseph Muscat mhux ħanoqgħod immur ħalla nibgħat il-Joseph Muscat biex nagħmel ċajta fuq u parriki hawnhekk. Forget it. josephmuscat@gmail.com fejn tibgħattielu. Daka qed blowjob ukoll Joseph Muscat. Isma' fi kellem ir-Rikki ta' daka qed jaħdem PAT. Mistoqsija li miss, lim episode ġabilkom l-aktar views. Ċiċċolina, meta ġibna ċiċċolina. Ċiċċolina waħda taqlebila ċiċċolina u minn Mazza hekk kienet. Naqrisbaħ minnek. Imma dal-kas għal Max. Imma vera, Rachel take, that's the one. Rachel take. Ma sibna violenza kolla, madonna. Banjaba, ġib kisser u qassa. Mindu sir promoter ta' dal-partit. Violenza. Daw. Jera. Dil dalle basserati ġibtu mi, għak tal-era meċċa. Tiftakru f'tar wrestling kien joħroġ wieħed dak għalija u ġibrem u zek. Illa kif imbidlu, da kif speċjali kiew. Ġi tal-għawd, xirket tal-lira. Um 13,000 dak il-ċirket. Le, minn dak temu, ġivri. Le, għalla, dak għajk xinu għaw. Għajli. Fil-Mike għajli. Ma jlek tamil podcast. Madonna. Dakka kien mitziju xie 3 sinilu. U ħalliju li wirt. Għatijaw, għatmol bis ċirik għatin fil-verita. Ma datijaw. Storja. Tajb, ma tistax. Storja uplifting ħafna. Ma tistax tiċċajta fuq il-mejtin, għara tajt kelma. Vera. Isma, inti kif spiċċajta u eżatt? Għax jiena ħanajdek ġara. Dakka għad tal-light post. Sawa. Li blabt naqaf il-vojt għalissa. Illi għal-kem xbajtu ġibu nisa zbieħ u zejziet u u ġisem u jinis nitrak ħara bla pistin. Tajjeb, u li ktabet ġibtu l-konfjus kemm il-kom tamlu da bajtu bejken. Ma l-ħara taf tkun fertili, inti minn jaff tomma l-ħara fertili u għalek xejċi xar telef marra kien xejċi. Faħarni. Kemmu tajjeb Riki. Aħna nisti, dak iftaraw naħna. Memx ħaxi. Parti ta' Riki. More Joy Classics. Darba li mor. Talla vera parti, talla! Kien għaddi sos! Ejjew kien So waħda jena, inta għal ma tajtni xejr. Nibba. Spot, ċaħġa inti. U dal-parti kien tajab, ma kienx kbir daqs il-mass meeting l-għamil tal-Labor, tal-Rick Arbuħed, dar arbuħ. Taħseb għaddejtu Joseph Muscat ħal minn ħal-far dak iżmin. Joseph ma jista għaddiħħab. Ma jista għaddiħħab. Joseph. Ħarej l-ħagġa. Jena għamilta ma ħafna nis fajti. Fil-Mike. Għamilta ma ħafna nis ma Joseph. Joseph baqa. U għanejt l-ek ħagġu biex kun taf. Qabel jisu sa 6 xhur senejlu, Robert kien il-bot ħafna. Pero Robert ġis b'saħħtu ta' vera ta' tip. Qed imur ħafna ġim, missa Robert ta' vera ġab jinnejdlek jiet on top. On top? Jien on top joġobni u koll, jien ek nur pjaċir. Ġab karizma li xit il-taqqa miegħu. Full on nek. Jirbħek, men. Jiena naħseb bl-40,000 li hemm differenza, mhux il-Darth Vader iġibu n-nazzjonalisti biex forsi jirpu l-elezzjoni. Xista naraw x'ħajġri. Min taħseb li tiela bej Adrian u Elix? Ara, jekk il-PN iridu vera tipo jagħmlu jisu vera ħajbdew xi ġdida. U bdem bżazzu l-Elix. Jena ħana ħaġa. U Elix plus Elix u għall-unika wieħed illi qed jaraf kif jirbaħ. Għax nek għet li jirbaħ xi ħaġa minn tal-PN, ħadd ma jirbaħ xejn. Ħankun vera ek jiena. Maraj, ma taħsibx li jmiss m'hemmx fucking chance li jitilgħu. Le, isma' li jmiss. Labor ħajirbaħ żgur. Iġvilu ma jridu sacrificial lamp għalissa, għandhom bżonn xi ħadd. Ħajibda jirawwem u jagħmel u jtella u jkabbar.
Jiena naħseb li rridu jkunu l-PN rridu jagħmlu watch out onda. Li minn ħajrħaq leader. Irid jibqem down the line, ġan talla. 6 years, irid jibqa' 6 years. Immaġina, sajna m'għandi xejn kontra Idrin Delija. Għafjot iktar inħobb il-Alex jena personali, m'għandix tkun jaf tipo. Ġifieri kien min jgħid tardaħħu l-jom, Mela, x'jafx tomandu. Jiena daw ta' Alex jena. Mela, nżopp il-tadelija. Spiċċajtu titkellmu fuq Nżopp delija. Ma forsi se nitkellmu Imma il-biċċied li jiena nemmen li bniedem li ġa kien hemmhekk. Inti ma tġibx tellif. Iġib xaħġa, t-profa xaħġa ġdida. Mux hekk. U Alex jista' jagħmel kalendarja rwienek bil-isetta taħt jiġbor naqa' fondi għall-partit. Eżatt, iġib iż-żar u jħabba piż-żar. X'se jagħmlu biha id-dar ċentrali? Airbnb, eżatt? ħadibdew nikru għall-parties tiegħi. Għax tal-li ma ġewx tiegħi issa ħanmurien għandhom. Di ħanajda. Bħal dak x'ismu ma mettu, jekk ma nistax nitla' fuq il-montanja tiġi il-montanja f'dak il-każ. Di nista' ngħidha l-aħħar darba xi ħadd kellimna minn naħa ta' Alex. Ilu da ta' ġifieri. Għalilna, tibqa l-nisma, għal-kurzita, kif nistaw namlu biex jiġi Alex? Ma nafx jek jafx Alex jew le, naħseb xaħat he was just simply inquiring how Alex could come on the show. Eddilu isma, jek rrit jiġi, jek hemm politikanti li rridu tiġu please, jew nidu pjaċir. Imma kunċert li aħna mussa ngħidulek proset. Aħna ħaraqla ulek il-ħara ta' ħajtek u ġifieri, it's a different Jek tgħidu l-proset marru fuq ta' Rikki, ovvjament. Zom, jiena skont in-nies il-washing machine tal-Partit Laburista. Issa Ġditta, kieku kellek washing machine, ġditta. Jien naf, li milaqwa waħda. Easy, għasta proset, dik bil-GPS, bil-Wi-Fi. Ota attent kif tajt washing machine għax jaħsbu taħsel il-flus. Issa wara li laqtom it-tnejn, min għandu l-aħjar Toma, Joseph jew Robert? ħanejlek ħaġa. Jiena naħseb illi Joseph. Iż-żmien tiegħu 2013 għad 2020. Ħajbqa' msemmi għal kobor tiegħu li fil-pajjiż kien sejjer għal ġol ħajt. Għabba bej reċessjoni bej il-PN kienu ilhom ħafna hemmhekk. Tant għamel bum f'kollox. Il hemm dik is-sin, però Robert daħal zob bunta. Zob enormi. Issa zobkom kbir intom, imma dak kbar iż-zob li daħal ġob. Mhux Da bela l-Covid mill-ewwel miskin. Maħax il-vaċċin, maħax. Bela il-gwerra. Bela kollox. Ġifieri darax bela Robert, Isma, tista' saqsi waħda Robert, jiena jgħid fuq level ta' God of War, vera tqila. Forsi jiġi jgħaddili waħda wkoll, forsi b'xi mod ma tafx kif jiġi. Jiena Daw in-nerds. Jiena Robert sa Novembru kont vera nikritikaħ. Illum ma nikritikaħ xi waħda, anzi nfaħru. Għax vera persona li bħala bniedem xorta ġifieri mhux ħabba voti jew għax ma tix każ. Imma rebaħni bħala bniedem, fimt? Kif meta tiltaqa' miegħu, nice. Aħna rbaħnik. Nice. Aħna rbaħnik li kiex taħseb, aħna. Ma ġejx bil-ġlek tal-magicians. Xawalija. Jienu ġovina minna parti skirk, nistennew jħroċ ħamima. Ġovin Tanisha. Jalli, minna parti skirk. Ma mi għamil nufsa jitkellem. U jitajjara, Għasta missek ġejt, vera. Tanisha mettilix din, di għamil nufsja nitkellem ma mettilix. Sorry. Għala għanna nil-taqaw jenu Tanisha s-pozzarwat. Imma tajja. Isma, Taf x'inizom? Parti mill-VIPs kellu, għana dok kifini. Inti qatt mettilna biex niġu waħda fuq tiegħek ostjarik. Ejjew, meta ejja, vera, ejjew, ma xorta. Mhux meta tgħid li inti. Ejjew, meta tridu l-ġimgħa d-dieħla ta' wara. Anki nagħmlu waħda biss inti tagħmel bis-serja ta' f'ħajtek jew xejn. Sejbu mela. Kem kont helvu Għara, eżempju ta' xma nifimx jiena, għax tellajt eżempju li ġej li ċajta ma'kom għaw. Kienem minn fej sejr ħata għadċib ħat fottik. Għaw Malta, għawna, għara, issa jena taf kif nitkellem, stret, kellna television fl-imkien. 100%. Imma madonna men jieħdu għuz bis-serja tal-affajt. Kollox, brother. Jieħdu l-ħajja għuz bis-serja ta' men. Kollox. U anke dik il-ħaġa. ċertu ċajti ma naqbilx ma'kom. Imma kamon.
I mean... Jena nara per eżempju dana, maġiġ dak David Williams għaw il-Johan Greg, whatever, issa taqbel jom ma taqbilx mi Għal taċċajta li tirqot miegħu. Ma dika ħadu bis-serjetà. U dana issa jista' tkun bis-serjetà. Kemm tittixilu rigali biex torqod miegħu Johan u Rolex u handbags u dolori. Professional comedian man u ħaduh bis-serjetà tal-iskantament. Le, ġifieri biex tara x'faqar, ġifieri da. Da ċajta dark humor, tibqa' serju ma tgħidha bil-da. Fakkin iġbuha fl-aħbarijiet illi isma' this is vera hekk ġifieri affarijiet. Issa irid daħlu jew joħorġu f'min jekk jaraw ma bejniethom ma m'għandux qasam dan huwa ċajt. Isma' serjetà inti pers li taħdem mal-gvern irid gabbana ta' siema. Min stan kellem, jiena nixxaħħam Dik il-gabbana u l-flus. Zomna. U nġibuħ ta' għasru l-ges li jmiss. Vera, naw xnablu. Għarek kollox sewa toċ taqra, kem tiffirma li għaw. Proset, lesta l-gabbana għalik. Inti għati xuxxol tal-gabbana il-profitti. Tara, tirranġa. Jek ma ta' profittax ruħek pal PJ ma tasal imkien f'did-dinja. Tittasal. Dinja domanda li saqsawna ħafna fuqek. Inti għattinna li fħajtek xejt 1000 jew 1500 marra. Issa domanda li saqsawna għoradi kull jum, kemm iġġerri ħallik innifsek? ċaħri kisabi! Edu lo ċaħ leġenda fuq tal-leġenda! Mux biċċajt parties leġendari kollu. Għandek xi party ġeħala mill-li? Ejwa, għandu. 26 August għandek xaħġa u xattinna? 26 August fil-19 July. 19 July? Ta' deri li kanta dik diska Stephanie. Ta' Stephanie. Ġej dok li kanta Stephanie. Sunset Sundays. Under Ruby, ġifiri. Issan tellaw il-banners u. 23 August. Ibat il-banners intellaw umlok, leġendi. Ritrat kolla f'daqqa. Ejja ma raj, sponu jetta ma raj. Kif tħossok li xi darba di għalija din nisab żgħar? Kif tħossok li xi darba tifla ħatara l-episod u tisma' fuq l-esperjenzi ta' ħajtek u tajt dan mis-sieri? Ija, normali, għax int normali ħaqqa. Jiena t-tifla tiegħi ħatkun biżejjed champion biex tifhem li jiena Joker. Normali. Jiena naħseb tkun proud, ħankun onest miegħek. Specialment in her teen years, tifhem that is so cool, he speaks vulgar sounds, internet. Sam Max 24. You know, found the next Vassallo Sam Max. Of bite of bacon. So vulgar, man. Diġà tgħidli, daddy. Diġà she's proud of me, żgħira tiegħi naħseb jiena. Il-mara le, imma t-tifla jiva. Imma imma la zobbi, sana xieġri, ma nafx. Għandi ideja, il-tifla jek xħat tikber u ħat joġoba iktar il-physics jew il-biology. Musa noqgħod nagħti każ x'taħseb fuq jiena x'iżobbet nagħmel bħalissa bħajti bħala artist. Jiġifieri imma jiena ċerta ħanrabbija biżejjed moħħ li tifhem li jiena artist u li jekk jiena noqgħod ngħid li nistupru għall-klandestini ma jfissirx li jiena nagħmilha bis-serjetà. Għax dik mhux se tara dawn l-affarijiet. Fil-weekends bis. Kolix namel. Kem naqsulkom id-drabi li kolkom twaqfu il-filming biex jihdu l-inhaler PJ u Max issa li telaq JD? Ġivir madnix taddaħ. Jina nista' kun... Ekket jgħajlek dik, ta' id-diċifra. Ġivir dik jgħajlek li jint. Infatti JD Patrick saqsil, nadi. Veru? Ek emmektub. Foxxilli. Next question, għala zobbi ma' Judah Patrick. Judah Patrick. Dik daħħunna. Judah Patrick. Judah Patrick. Tajba, proset, astja, Judah. Saqta minn Judas Patrick, pal Judas Priest. Judas. Imma the same amount ta' ġifiri, I would say, ma' sibx li tipo naqas. Jina naħseb naqas l-editing tal-spooner. Liba, t-ċajta. Id-da, biex tkunu tafu. Da, għadda vada. Il-full stop, il-koma. Biex tkunu tafu. Alma dwona, dwona. Biex tkunu tafu qabel kont niċċensura l-podcast xi 150 darba hekk bip.
Issa 5 darbiet, guys, proset. Proset. Najdu 1 minute easy per beat. Yes. Minut U dejjem skantajt ruħi. Nofs minuta żgur imma. U dejjem skantajt ruħi, għax minna kollha l-aħħar wieħed li sib ta' jitkellem, hekk daf filgħodu jitkellem. U llum ir-rapport tat-temp tal-ġurnata. Kien bellaħni. Vera kien nifaqqahom ħafna. Issa għandna l-Bażaz, issa problema. Ejja minn hemm. Bil-Bażaz kellek il-ħesel. Issa nitkellmu kod dwaru. Nixtieq insaqsi għalfejn PJ ma juhux post JD. Vera kulħadd jaf li PJ hemm ċans ta' ikla ħabs tajba b'dak li jgħid, però kapaċi żgur janalizza dak li se jgħid. Wara kollox dak huwa li jixtiequ l-maġġoranza bla dubju ta' xejn. PJ leġenda ta' ħaddingli. Sek minn. Jiena lija. Għalija spiċċat il-ġurnata, grazzi ħafna sinin. Sekku, għalija stamur norqos wara di, proset, grazzi. Għalfej le, PJ. Nuhu post JD, jiena naħseb jiġi wis PJ show, kikollin kun blant, mela jien maħna u tifem, il-forte tijaw da li kolla għanna l-udjenza tagħna, jekk naħseb li jien kulħadd tiħobni, min jobodni. Allura, nġibu xħat li dawk li joboduni, aħobbu l-dali ġej. Jiena naħseb jekk toqgħod inti flok JD, ix-show jittransforma għal minn ADHD mode. Dik waħda ma jittransforms into il-liba kelli ġurnata stressful ix-xogħol. Ħanmur id-dar niċċilja, hekk kienet qabel, issa l-oppost. Issa kellek il-liba, kelli ġimma holiday. Għandi bżonn nara xi ħaġa exciting u vera heavy f'ħajti. Allura ħamur nara l-Bite to Bacon. Gas mal-pjanċa. It will transform the show titkun hemm. You know what I mean? Titkun lest il-liba men l-lum Bite to Bacon. Lesti guys. Ħareġ għalija. Uħroġ il-modilju. It turns into something serious rather, as in fish ma tibqax da sekkax, għax inti hyper, brother. Full on. Għajt li aħba ma jena l-unika ħagġa fejn nixtiequ jkun hemm biex ma joqgħodx ħdejja għax aħba l-eba eżomolla. Misli kollox. Trid il-mike maħal eku ma rridx kelmur noqgħod naqbes fuq dik żejda. Kellek il-mike ma wiċċek l-aħħar darba. U xorta f'qajtu u l-laptop faqaħuli. Vera. Dik il-kabra tem wara mara. Nitfaw kemm l-spooner. Għadem waħdu. That would be to be fair. Rabbu Dalmatian. Għadem massa tal-affarijiet. Imma, le, essentially, apparti li jena vera naħseb li we'll change a bit the format u nsibu daw il-guests differenti. It might work. Għala volja people like steadiness, ġifiri, let's be totally honest. Tafu, jien il-Bażaz soġobni. Il-Bażaz ħareġ tal-King. Jien għattilkom li ħajkun tajab il-Bażaz. U this was his first time, l-ewwel darba, il-chemistry għat kiku għat għanda bżon tikber, his fast kien għagħu xel, ma kienx jaff l-script, kiku jaff l-script, jaff fajet minn qabel, forsi jkun jaffom iktar ġifiri. U jena sabina xilla nġaħġuħ biex jiġi il-Bażaz, jiġi naqak. Huwa himself, ġifieri jekk ma. 100%, u dakun l-punt, għax jena naf il-Bażaz meta huwa himself, he can keep up with the rest of us, ġifieri, vera tajjeb dal-affarijiet. U karattru totalment differenti, qatt ma kellna dak l-alazob, kellna l-fejk alazob bu qabel. Issa ma vera, Liba. Inclus jien ġifiri ta' there is an element of fakeness it's a show liba kif krixta missa għanna la-la-zobbu jena ma li batlu il-Bażaz batlu il-bittipox għax l-ewel short li ħana ħorġu għada tal-Bażaz huwa short heavy. Ma l-ewel bidda u bil-kniz u bil-knejjes u bil-daklu whatever. U l-Bażaz etlu wara xanna ġu, batulu jiena insomma. U għalli l-ħagġa għalli fejżoppijata għalli il-liba xi ġmiel. Ġifieri tibdejt inkwiet għalija. Jiena bdejt inkwiet għalli l-liba xi ġib xalla l-mibnijin ħallihom jaqirdu. Ġifieri hekk, hu pjaċir, he genuinely likes it.
So I think it'll be a perfect fit as well to all this. Ġifieri sa ma dak għan nitkellmu miegħu bħala logistics. Naħseb ftit jeżistu nies iktar satanisti mill-bażaz. Isma, kien hemm post, kien hemm fuq il-post tagħna tiegħu tal-bażas, kien hemm kumment tal-mara tiegħu, qalet ara x'ġisem. Eżatt. Patela reply, lesti għal zubbi. Lesti għal zubbi. Il-Bazan's legend. Il-Bazan's legend ta' veru. Issa nkellmu imma, but that's the reason why essentially, because PJ, kiku kun hawn PJ dejjem, il-show naħseb nispiċċaw noqtlu xulxin. U le nispiċċaw il-ħabs, guys. Kulħadd jixbet il-kol. M'għandix aptita. Viewers. M'għandix bażmur wada. Mela, mistoqsija li miss. Spooner, għalik di jizek. Xfettillek tagħmel il-proposal waqt il-show? Kindly clarify. Biex ngħidilkom il-verità, jena ilni kont ilni maħħa 11 sena u il-pjan kien illi niproponi s-sena l-oħra ma for financial reasons ma stajċ. Kont broke, eżatt, mbagħad bajtu bacon u għet now is the time u fil-verità kienet idea ta' Max, ġifieri, mux tiegħi. L-idea tajbin kollha li qatt saru kienu idea tiegħi. So, ħanabdew minn issa bil-mod. Kien PJ kien idea tiegħi. Il-PJ vera kien looking forward. Ħafna kien looking forward. L-ħaġa li jedna tu PJ, il-liba xi deħriġna. L-spooner ħajiproponi il-mara live u ħajajru noxux ta' il-liba kem kien kontri, l-spoonerek miskin. Il-liba, xħan għamil? Għalla l-PJ ma jriċ. U badajtin, badaj daħħallina għadubju, mbagġi fuq iġejdi għalli jek ma tamilix man kelmek xikta. Għaxin għandi bżon nitlaq minn dal-program. Biex wara tela. Vera, stajt ma tamilix, stajt franka spor. Lara x'miskin għamila. U bat lada faqqa ta' teri, ġifiri f'baqt meta suppostijat fl-aqwa żmien inti flying butterflies u balla blowjobs. Hemm dil-Madonna online teħħessilja. Xituli. Diviri, yes, xituli. Thank you. Thank you, Terry. Jena, I was sure it would work. Għax jena għandi naqa feelings ġo qalbi. Il-PJ. Sfortunatament, meta jiġu daw l-affarijiet, għandu emotional intelligence ta' gwarda robba. So, he can't relate with what other people like. Pero, pero mux vera, meta inqala dittateri u telaq JD u avukati u paniku stress u ħeżil, l-iktar bniedem naħseb l ħada kbira inti. Għax you genuinely saw us getting hurt. U jiena bit-tifla u JD bit-tifla u mux bil-liba beda jibbat messages miskin li l-na jgħidinna guys jiena mux lesna ġanġibkom f'da xtiet, xabba ċajta tijaj u vera ħassej, brother, bida kanar vera tara għal-PJ, għandu farka u manġo fi hostja. Vera, ħassejtni. Vera kont. You're really dead after it, u vera ġifiri, vera. Tħxejt l-om ħajjitom naqra text fuq Word document. Vera għajt ħazin għalina ġifiri, vera, talik, dik vera full-on. Għadat ma spiċċaċċa, u dawn. Ma nissa. Għana rankaw. Tistaw tamlu sezzjoni mill-program id-dedikat għad bassir ta' temp. Għawek tħalna fit-ċuċati. Kull darba li jitla patrun full English differenti, jitbassar. Fost oħrajn din is-sezzjoni hemm tbassir fuq il-ħruq ta' stonku tal-imdejjin, artikli ta' News Portals Maltin, ċansi jerġa' JD lura, u next meetups tal-patruni. We have something in the works, edin naħsbu f'xi ħaġa li taf tinvolvi mhux ġast il-patruni, taf tinvolvi ħafna nies. Ma nixtieqx ngħid x'inhi, ġast taxaw ħafna ser f'dal-pajjiż meta jiġi kontenut u tal-nafu li kulħadd iħobbna aħna u kulħadd jixtieq l-affarijiet tajbin bisalina qed ninkwita ngħidha. Però għandna f'xi prodott ġdid ġej, Bite to Bacon xorta, ġifieri related. Just mhux se jkun ngħidu Rosario u d-disa tal-ħadd ġifieri nsejħu. Kien hemm saraqna aħna. Saraqna l-content.
Ma naħsibx diffiċli għax ma tantx hawn kapaċi. Il-media portals. Isma, biex jisirqu dal-kontenut tkunu lesti li jamarġinaw id-nis tad-dinja. It's a bit difficult dak il-każ. Però l-idea li għandna idea tajba ħafna u we're thinking it will work well. Nawna għandek isiżu jaf ikolkom ċans, patruni kif ukoll nies komuni li tagħmlu xi ħaġa qalbna, fostna, qudiemna flimkien, ġifieri hemm ċans iva. Imma nżommu moħħkom. Tifhem, relatata ma' insomma, relatata. Alright, mela aħna wasalna għal punt tal-mistoqsijiet loxxati, il-favoriti ta' PJ. Faqqa. Mela, ħanibdew. Dina minn il-mulej. Ok. Li tikellem il-muller minn tan-nies. Jekk mara imutila r-raġel u tikremaħ, mbagħad taqbad l-irmiet u tonfħu bħal qira l-osko waqt Seventh Wonder. Dak jiġi l-aħjar blowjob li tagħtu? Fucking. Tajba. Mhux l-aħjar, l-aħħar blowjob li tagħtu. It's even better. Yes. Tajba edha. Tajba. Min kitiba kellimna naqa ġifieri għax jekk jiena xilek, jekk riċtadina minn rasek. Di ġemma portel għaskenet tibla maħħa. Daħħa mux nsemmi l-mejtin u ġemma portellijat, laqna. Tajba, ma proset, eka. Vera tajba. Bekax tajba. Għeddin nota tejli ħafna għata għastja. ħafna drabi. Muxek. Le, ma tlek xaqta issa, ta' ġemma. Ma la xek. Aqta lija, aqta, jinnajda lija, aqta. Tajt inti biex ta' xastja kull darba nazber. Imma le. Vera ċajt, it's a genuine good job, proset. Dijak xi ħanisir u jelek u ħanużawa ġoxi live show għax vera tajbeda, proset. Vera Ma tajbeda. jek taħseb li jrolos konħatat li l-ek mulej blowjob. Dik ċajta zgur, ċajta Dik kbira. ċajta tajba. Imma jek, jħalla mill-liba, jek inti ktibta dina wahdek u ħriġ bija wahdek u masraqata minnant lebda espert, Għalla, we're always good for new writers, le, which is fine. Jek xaħat, jek tafu jgħandkom il-ċajt, tasbu li jgħandkom il-potenzjal, kelmuna u nitkelmu. Stay tuned għall-affarijiet li ġejjin. Jiena nkwetat. Inkwetat fuq, le, apparti ċaj, din naqqa serja malaj, inkwetat fuq livell nazzjonali li mawx scriptwriters tal-comedy ġodda telajn. Vera xejn. Zero. Għaw Matthew, l-Zajrek, naħseb iżar minn Matthew, ma mawx. It's a problem. Big problem. U minn boys. Ħallikom miż-zob ta' tablet men. Ħallikom miż-zob ta' video games. Le, ma kif... Il-komedja vera becoming a dying art u nibza. Jina nota minnek. Jina ma sax najt li jina xie kittib kbir. Imma bdejt niprofa nikteb u bil-practice tiġi. Inti xit li tikteb inti in a short span of time. ġifieri. Tidum ħafna iżjed biex noħroġ xi ħaġa close to that amount of good jokes, or at least I believe are good jokes dak it-tul. Minti tant experience tissa li taqbad u tfaqqahom, pratika, prosijatu. Għandek bżonna, dude, vera. Tijata, mem xej ta' barra minna, u xedu li xem talent, u ek veru talent, ma 99% f'kollox is perspiration, 1% is inspiration. Hard work beats talent. For sure. Imma jena il-pajis u l-problema, jekk kif taqbad tajt, il-gvern speċi ma jippuxjax. Nisimma, kollox ma mux minnu, jekk ma xie ħalla, so jekk ħat ma ħalla, sej viva naf. Persona tittiġi, ħafna. Għaddin pajis ħafna mamiz u ekku ħatrit iż-żejda għabbe ġuħ inti ma miskandu mimmi Mur l-università. Kem kontu taqraw la condition, per eżempju, was it worth it? Miljonu nofsi nkont naqra jisu fis-sena. Zbub falek, ma. Miljonu nofs fis-sena? Konti si kelli driver u ek, PA, keftura. Xilli bajnejk Unbadġejt maħna, tajt, morna dajja bil-live show, u jena minħallas il-proċettijiet ta' tifla u nidej. Jema, I get what's one trying to say, il-kultura t-timbidel, għax memx kultura ta' komedja Malta, dud, memx.
Memx, finish, tu, fucking, memx. Timmaġinak tmur fuq missier Heavy, tgħidu oh. jiena rrid insir comedian. Le, mandek. Tielek ġoħalek. Jiena nixtieq tara l-ħarsa Tom xina. Dawk il-flus kollha li fatlek. Invita ħaġa differenti. Kompletament. Mela ħammur fuq ċajta lajt, issa li saqsawna wkoll, jekk tkun trans u taqbdek id-dimensja, tibqa' trans jew iddur default settings? Il-patak. Dal-patak. Il-patak għalilla. Listen, di naħseb semmejni qabel. Jow, di għadda palissa d-deja, għadda naħseb kienet mistoqsija d-deja palissa in the local American comedy rounds. Għax di saqsija kamm darba rajta ġid viral minux. Di? Something very similar. Patak. Jien naħseb ikupja l-patak. Kemm strunz patak. Kemm ta' strunz. Minix għedegux vera jek ikupja. Imma, dana vera, anki liħor laħħa darba, għala l-stand-up comedy stess fej konat fej mort jenan biex nejda waqajt għannej kuddim kullħat. U għannej kullħat kuddim kullħat. U stess għalet kelsi ċajta, u sara għaw kol di ċajta. Jena nkun naf, xet jiġi, xena xin kollu nara, din dak bis nara. Nis jgħidu ċajt biex niprofa nkabbar naqa il-xitti, ġviri. Imma, għax taħmel, ma nafx ġrijena, jek tinsa. Jena naħseb li jek tqum u tamel pipi u ma s-sibu xem, trabi li kollok. Ma nifimx, ma btit nitkellim, ma mux xorta. Bur bil-qeda, bur bil-qeda. Just in case, mux xorta anka l-irġili bullu bil-qeda. It's a weird question. It's a weird question. Għax ma nafsa najdek, għax il-problemi għalli għak ħana għoddu nitċajtaw fuq għadik għan iġu fit-trabbi la ġew għadkom għastafu t-ġeni. Le, heavy. Immaġna għandek default settings u tinsal issa wat il-mara. Tiftakkar, tax tibla tuġa kidek. Inti tqum fil-għod, tamelek. U ma tħares leja jkun hemm il-marka tajdi. Eżatt, ġed tqum U social worker. Qalbi. Gidmitek namusa fajnejk. Hemm x'għandek hemm. Ħaditek ix-xef. Do you alright ma nistaw ċajta bedi? Di tajba. Short. Il-lostja, mela, peress li jemminkom tajdu li favur l-eutanazja. Imma stil għadkom hawn. Et tistennew discount xi SMS ta' ispirazzjoni mill-loli jew li tgħaddi il-liġi. Minant is-soler din mistoqsija. Jina il-prezzijiet ta' twiebet men ta' tal-qalbi, rajtom. Expensive, Fiat, men. Expensive. 6-7K, Kolla bil. Ta' ħarġini som minn ta' Star Trek jekk fl-spazju. Minnu vera heavy. Silverek metallic di għadal taħt l-art, bro. Għaddut. Kolla xirmiet. Kif jajsibna l-bazaz? Never fa'la. Le, vera heavy. Fil-eutanazja, jina vera nemmen bil-tindaħalx. Eżatt. Bil-tindaħalx. Your body, your choice. Kind of naqbel maħħajjen. Tindaħalx issa jek inti tażel jek jina qabżit l-doluri. Ijad kull jum wahdi mitu sħabi kolla, mitu l-familja kolla. Ijad bedridin ġo post. Laqqa saqqa nanners mi gustuza. Jina d-daħħaqni. Tini ċans, le? Jina d-daħħaqni kif firma ta' avukat u ministru il-kelma suicidju tiġi eutanazja. Ek tiġi, vera, ek tiġi. D-daħħaqni imma. Assisted suicide. Hashtag suicide imma eutanazja. Firmalu dot. Tista' tajda. La, xo semantics, that's what it is, essentially. Memxej, għaraw, jina qabżit l-ostjani xo waqqaf, brother, what it is. Imma għana melilek, ma mustanu meġġaw faqaqilu. Ġifiri kikun t-daħħala. Kiku jena daħħal kollu, kiku jena anki li tistaħħalla tamel il-eroina fajnejk jek trit u għatet tistenna l-bas ndaħħal. Imma mux ġast l-eroin, naqbel li kullħat għandu jammel l-Madonna. Just d-dajax, zopp il-nis u t-ġax il-niħol.
il-fat li għana xin noqtol li bin nifsi bideja hija l-inqas possibilta li jena ħan weġġa xaħat ieħor. So, ġifieri, I don't find any reason why not. Darba fuq dan li inti tħalli n-nies li għamlu li jridu, tifhem ġuwieħed. Kien naqra overweight sewwa. U hekk għalli kienu għad nitkellmu fuq daw tal-narcotics, il-drogi. Bot mux jiġu ta' sigaretti kienet, ta' sigaretti kienet. Mux ta' ħallom i-pejpu, mux minn fuq it-taxxi tagħna, joħodhom l-isptar biex ifejjaqhom. Illa inti titkellem. Intek ħatasal u ta' point jena ħabba fejk fil-faxxi tiegħi eżatt, I'm gonna give you the. Anka jien min Ma tistax tgħid. Kemm sempapilek insulina jew oħra lilek. Ma vera, kulħadd hekk in ġenerali, dan id-diskors tal-awtonazja mit-taxxi tiegħi ħa noqtol in-nies. Xata, iżżob għandu xata. Daħħaqni. Barra minn hekk minn għalija kif qiegħda li rrid ikollok isu 6 months 6 xhur ħajja xi ħaġa hekk jiġifieri. Jew Glock tajjeb. Nice, Tibdix ta' inti nice. Bħala kull darba l-110 full on. Taf kemm il-xorti kolli ngħidlu le. Taf kemm il-darba jgħidli da. U kull mem dawa. Le, ma nistax noħroġ għaldi ostja. Fil-full le, da jek li morru waraw, minn kollox ma pala xort ma nistax. Għal-min irrit kun jaf fil-ditċet li għanna tal-patruni tal-full English nitfaw affarijiet li kiku għaw inna l-ħabs fuqom. Ma nistax, infatti għamil nihbil 24 hours. Kuxem spiji fija ditċet. Vera, Issa, l-spi jafu bitchet. Issa jiġu. We're gonna enable them, ġvena, fuck it, u hija xala zobna, fuck it. Mux li belli mur fin-nofs. Mux ta' parsi għala zobna. Ta' parsi għala zobna. Ġili zopperit. Biza. Mbat ġili zopperit. Within limits. Terms and conditions apply. Fuck, marry, kill. Trans edition. Dennis Dalton, Wendy Ajus, jew Eve Borch Bonello. Il-Wendy xbajt najt jien li kikun orqod maħħa issa. Dalton ma nafx tistenna. U l-oħra minni biex naqdu il-kwartelli. Għada zaħira li għadik. Għada zaħira. Mux transif sowa. That's just me. Le, xi trans. U jaffentana u koll. Mux ma ċekkax ma naħxikx ta' qalbi. Imma inħobbom kbar. Il-lassja tajba. Jena jkolli nistanu rijom xbatilna naħdarba screenshot inti. Tal-imwieħ, ta' xemwieħ. Ta' Dennis Dalton. Ejwa. Il-PJ batilna kontent li għadu kif rebaħ il-top fan badge ta' Dennis Dalton. Ġifiri, he is genuinely and literally ġifiri stalking Fang Beer, kif suppost. Joġbuni dawaj. You are a top fan of Dennis Dalton. Interessanti Dennis Dalton. Interessanti Dennis Dalton, 100%. Dak huwa hekk next level issa taf kif titlaq nitfajla. Mbagħad nippruvaw. Mbagħad nibda nesperimenta. Agreedu. Wara di. Kiko kont single l-istess I wouldn't care. Laqwa li you're right. Persona tismani. U jien ma nistax nifhem kif Thailand all right u Malta le. Thailand tista' ħadmellu xejn. Ma ta' ħafna le. Jew kullimkien jew xejn, ugwaljanza. Proset. Min ħajmut l-ewwel bid-diabete, jiena jew JD? JD. U dan minant l-Ozempic il-persuna li. Ekketef. JD mux pipi candy floss jagħmel Next time. Sihbi għandu fetish, daw tajbin. Mela, iġel in-nisa jerdaw l-won u ħalli jkun jista' jqumlu u jintefa' jfaqqalu u dik biss ikun irid jagħmel magħhom. X'taħsbu fuq din il-fetish? U titħajru tagħmluha. Fi tiġi mara toqgħod terdali jonqi u jien qod inġerriħ. Ġifi flok jaħxija joqgħod iġerriħ. Ekki il-sitwazzjoni. You bitchy, that's how he gets off. Jekk trid imbenġilu jienon u tażi, mhux qed birreda jew. Għalfej, ma tagħmelix inhu piex jiena, ma tagħmelix jew. Ma għalfej x'inhu l-punt qod terdaljoni jaqtim li nibżieq. Għandi l-kelb biex jimli nibżieq.
Forsi. Ma forsi għandu forsi hemm xi nerva. Babe. Fucked up. Beba. Forsi hemm xi nervituri speċjali għal ma nafux bihom dawn l-affarijiet aħna. Dubita, bro. Ma tagħmilx inti ma tagħmilx inti kieku Tara tinġerreħ waħdi jew. Imma mit tintreda miegħek u dod iġġerriħ meta tintreda miegħek. Għalfej. Biex Madux mikkontenta n-nis is-sess normali, ġo pastit madux. Ma forsi ti preferi ġerriħu, forsi għandha. Forsi għandha għaxxa daqsa jennaf das. Biddel it-fajla, mux doqter da. Jew biddel it-fajla, jista' jkun jekk. Jew biddel onqu. Ġifieri tagħmel xaw. Ġifieri inti prosthetic penis. Benġi zob, mono. Ta' li zob il-mara kull-jum jena. Tmara xogħol. Fuck the police, man. Gangster. Imagine a porno just nisiġġeruħi jintreda. Ġi għaddu taraw l-porno fejdu di babsuħ il-xulxin. Inti tara porn. Ġifiri, irġiel għattajt Le, ma raw Kif raġel. għamilt li Vera, Le, għax inti raġel, inti tamil li jek, ġas ma raw raġel li babsu xulxin. L-għal biċċek tibda normalment, le? Inti tara kollox barra normal penetration, eh? Ġa għaddu tara normal penetration, tara affarijiet weird, tipo jena ħob nara, emiħor per eżempju, ikkunu din jaraw film, ikkunu din biqeda fuq s-safana jaraw film, hemm il-marra, hemm raġel u hemm marra oħra. U raġel itella blanketek jgħatti l-oħra ma tindunax ġifiri. U sa tattantam l-oħra t-ter daħħulu u ek ta' parsi taħti. Imma di mux taf. Ta' 25 kemm għandhom daw, le, tipo, gbar. Normali, yes, eżan, grown-ups. Imma għandhom dil-fetish, għandhom fetish. Ma nafx il-li bajam, li ġas noqgħod nara ma tara. Interessanti. U d-dimek jamlu, għek. Xieġifiri u d-dimi, fej u d-dimi. Porn video. Fej immaġinajta u Għaxinta d-dimi. tin nafdaw, għek bdeda, jow għed nidġennen. Fej immaġinajta ġo u d-dimi. Nasa vera għettek. Ta' tin nafdaw, iżda xie, zob taħbib. Daw il-videos jitjek. Kut fajla tijie, taħdej u t-kopja t-jakxu. Tama barra jissata. Le, ma dak xaħzat, I will not allow that stuff for. Le, heavy, jo. Li xejn iprovaw, ma tkun tajba. Bil-blanket. Iġi, eżat, eżempju niġi għandek bil-mara u film. U l-mara, excuse me. Tella l-frish. Excuse me. Kun tajba naħseb le. Il-kelb tijak Moses. Ti jemmiħat. Jaba jifim Matthew xeġiġri. James ti jemmiħat. Ġiġveri, jena daw l-affarijiet fil-porn u Top mazbija. affarijiet vera differenti. Ma se tara nejk, ma lajġ bizzejt ħaxi normali f'ħajtek, daw l-affarijiet vera zejda. Tara t-esperimentaw, imma insomma. Issa munajdil għal-mara, babe, I want to experiment. Let's go see a movie at PJ's. Mela, siħbi liħor għandu fetish, dat nasu l-istess Kristu. siħbi liħor, u dana he really made it vera ma mill ovvja l-istess persona, xlo beda siħbi għandu fetish, u mistoqsi joħra siħbi liħor. Ġifiri, ċert l-istess wieħed għandu fetish. Meta kien zaħir, kien sab ġebla u ħada d-dar. U kull darba li kien jara l-porn kien iġiba fuqa u ma jimsaħx il-liba minn fuqa. Illum din il-ġebla edha fuq id-desk tijaw bħala good luck charm. Taħsbu li din normali, please. Da zgur li le, normali ħana ġiba fuq iċċak jew. Fsik, ta' kemini. Fsik, ta' xie skola mort, ħalli ma nibatomx il-tfal ta' daw. Kiku jina kol ma teġi siħbi għandi, għardu l-ġebla kebbi sabiħa. Kull jum. Sabu l-ġebla, fiċli u ila. It's a good prank, ma jidu jitu, t-ġibba fuq Bħala paperweight tajba xapparti li z-zom teħel. Eżatt, bħala extempeb. U dik tasib li tikber. Bil-moffa nasib tikber. Bil-mot Bħala li il-mot. bale. Xiex tamil xbira għandek. Għal-mot, tiftakar kemissi, konna kena kemissi fil-mkien. Kien hemm eksperiment li dana taqbat il-potassium sulfate, jew xinu l-crystals, u dana joqgħod iqattar.
U għanti għot għattar at a point jisu l-ħara tal-asafar. Joqgħod meta toqgħod tagħmel l-istess fl-istess post joqgħod jikber. Dana beda forsi bġebla żgħira u spiċċa wara. Stalactite. Tal-Arjen. Eżatt, proset, u spiċċa wara ħafna żmien. ġabba l-ponta biex joqdu daħħala f'sormu. Billi bati għaw set. Jina sebt. Għajti siebek kif it-tex tabibu naqtawa di. Lesta, mux taqtaħħa jek, naqtawa. Ġili kienem tafu, nissoponi li tafu jina f'xie sħakom li kienu jużaw dem l-istess face clot. Xieġifiri? Dem jużaw l-istess face clot. U tiġi. Toilet paper, man. U le, ma. U tiġi solidified. Tuża biex tamel karriet tal-karnival. Tixkatla bija. Jennaf. Pa, frisbee. Jitaf, tafx għadma fimt jena jgħod iġibuha fil-kalzetta. Jew fil-kalzetta, eżatt. Il-minet kelmu biex da fil-face clot li għal-witchek, inti fil-kalzetta li għal-saqajk. Bro, għaw toilet paper, ta' Ej, agreed. Jena laqas toilet paper, jena waqt imbul. U ġiba. Wow. Għad imbul mis-stream il-liba. Għadek. Xorta jibda. Les, għagġibni fit-trabbel. U qabel jew wara l-tbul, zom. Bejnietom. Eżatt, għax mbagħad wara tittaħslu. Tituża nofs stream biex teħles li hemm. Mbagħad titpoġġi fuq toilet ħalli ħattar. Eżatt, to sterilize. Eżatt, diki. Inti, PJ, kif? Le, jien rrit intih naqra. Kiku, nifranka ħafna ħin biex meġġiba rrit imbul. Jena tant sirt pro fi għal-ħagġa li għandi it can either be a 15-second job, jew it can be an hour job. Bale, bakem għandi kontrol. Għandi kontrol tajjeb fija. Ġilit bostu ġiba. Dik nasib għatma provajdi, darba ġeja niprofa. Nżomm il-ħara minn qabel u niprofa. ħadmitlek inti darba provajta? ħadmit li tinsaqsik inti għandek l-inkontinenza libika jimux jien. Le, zom voluntarily, ma tiġix weħeda. Tix tbullu ġin. Konet tbull. Xizzopa, wow. Il-birba. Il-gate. Il-valv. Pneumatic xi, hydraulic xi għandek. Konet tagħmel pipi? Tgħid fuck it. Ma tiġiba. All right. There is some self-awareness fija ġifieri. Imma hekk hemm tagħmel hekk u ġiba ġifieri. Ja mhux taf x'għandi dikbar minn tiegħek. M'għandhomx, malajr ta' malajr. Bej meeting u ieħor waqt ix-xogħol. Le, Tawa di. Sotru. Għalek għadem gaming għaxħot jilabbrik. Mux vera, ħanam laċarab ma nġerruħx bej il-meetings, alright? Nġerruħ waqt il-meetings. Nit fil-kamera, unoqt nixenna għall-iktar persona kera li jem fil-screen. Attaħħa kolla del-part. Kolla ħad il-part, jara xet najdlek. Għax mux vera kolla kemmi. Mżom, laħħar t-nej, ħanibda bl-għada qasira, ġili blajtu Lades. Iva. Minan James Mercury. Freddie Mercury. Jien naħseb James Mercury ta' Malta. Ta' Parsi. Ma dak għatma xaħat. Min xie toilet seat jek bella. Dak għadex kem għallunna biex nġibu fil-program. To be a bit of a bully fest. Mela ħamur fuq l-oħra. Jena darba Blight Lades, ma batisni. Vera, isa għastajt kasa. U telqet waheda. Telqet waheda. Għalli għasim ma nafx bija, nibda. Ek jiġu da la fajt, u kif Blight? Rajt it-fajla dal-axar għanda xie patches imma. Mix-xemx forsi dik mix-xemx. Oxa baqa. Le. All right. Dak all right, imma. Il-patches, dajmin. Ok, fil-fatt l-għam taħħessa sar patches. Marida flak Marija. Marida xerri. Le.
Imma kif blajta di ġifi? Le, da mux ċajt. Juhani, lek ma sawatix bizbal u għandu neċ. Għana għagda zejda. Kif tizmaw il-nies. Zejda, zejda. Sawatni mux sawat. Zejda. Imma tijak xerif, kol. Imma ħadarba xamilla waqt meeting bellaħt nastijak, għadda di waqt meeting. Ma nafx biex t-ċajta maħħa ġifi, obviously, it was only a joke. Mura postok inti bdejta! Ħassarni. Il-liba PJ kif għabas il-break, ma t-ismaħat itħaq. Ġifi, it's good. Fajna nċajtaw. It's good. L-aħħar mistoqsija minant il-ħabib tana l-patruni, thank you very much da kollox li tajtulna episod bil-bajt, da ġe episod tajjeb. PJ, vera erja. Dej il-pasta zata l-soltu minna u Ija, di tajba ħarġa. Għarġ tajjeb. Dik kienet bla L-aħħar darba kienet ħażina. Kazzata u. Mela, ġimatejn ilu mord date ma wahda u bdiet tajdli li sa 5 snin oħra tixtieq li tkun miż-żewġa. Bitfall u kollox. Ostja. Imbagħad saqsit lili u jien qedtilha li sa 5 snin oħra ħankun ġo kaxxa 6 piedi taħt l-art. Wara li qedtilha hekk qabdet u telqedlem. Zoffox kemm għandha ma ħalsitx qabel ma telqed tistgħu tgħiduli x'għamilt ħażin please, il-koħħu. Ek, ovvjament mhux hu. Dak m'għandux aċċess għall-internet palissa. Jien kieku kont ngħidha xi kollok tfajlek tgħidlek għax jien 5 snin oħra narani miż-żewġa. Bitfall. Għandi siħbi vera tajja pali. Tara bħala worrying sign it is a bit. Tieżu naqret flek. Tiġi l-mara tgħidlek mal-ewwel tkun waħda tmur dejt ma waħda tgħidlek ismu jżomm Imma minn id-doqilhom TikTok l-arloċ in-nisa jħossuh, Ejja ma 5 snin Imma jħossuh it-TikTok. Ħafna iktar mill-lil. Bil-fors, eżatt, għax aħna nibqgħu għaddejjin sa 60, no Xtajt problem. umu fil-oddoq disimgħu hekk ġewdnihom. X'taf xi dejjem ippanikjati dejjem ġewdnihom. Mbagħad li kollhom it-tfal xejn pum mija. M'hemmx tkok. Ma tinfex fuq ir-raġel. Imma hemm naqa' jiena naħseb li jien ħajkolli ngħidlek li x'għamilt ħażin il-fatt li inti qed tgħidilha li ħatmut 6 snin oħra ma nafx jiġifieri x'tabib għandek jew x'nu stak, imma jiena naħseb li di se tkun ħadita offiża li inti flok qedtilha directly le. Qedtilha li inti ħadd tispiċċa ġifieri single mother tista' tgħid. Jiena naħseb kieku battu qedtilha isma' qalbi, jiena għandi idea għax għandi meetings għadha x-xogħol. U ma nafx se jiġri 5 snin oħra biex jien ikolli tfal miegħek. Darba li ġejja ħudu naqgħa aktar easy. Ma sibx għamil ħaġa ħażina, kont onest. Darba oħra jdela ħanini, tfal u bejjem, għali dejjem. Ja sejn bil-Malti, ta' vera? Mela. Tfal u bejjem, għali dejjem. Jiena ċert li l-tfal iktar u jim il-bejjem. Bissa bejjem għandhom il-flus. Are you sure? Bejjem għandhom, għalleba men, tfal eżagġerati. Tamel praċet bima. Ma għamlux praċettijiet il-bima joqtates le, il-bejjem xej, ju, tamel praċett il-tifla mbattara inti. Il-qattusa kalla l-ġebla nfaqna 500 euro fuqa. Il-liba 500 U kellna euro. 500 tates u kull waħda qappa ma Jena nfuqom 500 euro copybook sa' tifla. F'term. Konza ngħidlu għaliet il-ġebla. 500. Imma insomma, guys, thank you ħafna, aħna wasalna għal-tmim ħanejt ċaw waħda malajr, grazzi kbira once again l-sponsors tana li huma l-Online Intimates, onlineintimates.com, kolkom zom ċaw tefajedna għas-sexy u kinky id-dar, kudu parir minn għanna, morru zuru s-sajt taħħom, għandhom kollox minn kondoms ta' fwiħa, sa' dildos dar alla, għandhom ħafna affarijiet, morru ċekjaw affarijiet, very good stuff. Grazzi lil-Backlight, lil-Live Stage u lil-Black Box Pro li dawn huma l-providers tagħna tal-live show speċjalment għanuna b'kollox bi-structures, bid-dwal, bis-sound, ġviri kellna show bil-bite show li ġabna fit Trouble u ħajkonna shows iktar bħalhom, hopefully qed nimmiraw, qed naħseb jiena guys, qed nimmetrilkomx, imma qed naħseb. Namlu around November, ix le? Normali. Għaw xi ħaġa around November, so we're gonna qed nirreleasejaw l-affarijiet, mhux m'hemmx nabdu nibbukjaw is-swali. So this is gonna happen, il-shows ħajkomplu, issa-għandna persuna nqas biex naqsmu l-kost, u ġviri nistaw. Jej, għajja minnem. Nkunu aktar aħjar, aħna ġiet kif ġiet.
Issa naraw għadi. Issa, Għaxina naħseb li għandu jkun hemm xi ħadd ieħor ma. logistics, yes. Da, bil-fors. Sa dak iż-żmien, yes, Għandna agreed. bżonni xi ħadd magħna. Agreed. Very true. Dik very true. Ġifieri dik il-problema, mhux problema, dik is-sitwazzjoni mbagħad kif kienet. Grazzi lil patruni, l-met photography. Agreed. Grazzi ukoll il-Matt Photography li ġi joħdilna ritratti hawnhekk is-soltu. Thank you lil Mi Media tal-li hostjana hawnhekk. Grazzi kif kienet il-PJ. Il-patruni, guys. Nispera li ħadtu pjaċir. Episode naqsebna aktar differenti mis-soltu, ma kienx hemm guest, ġifieri ma kellna l-spooner l-ewwel darba fuq is-siġġu tal-guest. Għaxa darba, għaxa ħana Ija, sejra. ħriġ terba affarijiet għall-inqas. Naħseb x'terba mistan ġibu guest imma. Mhux inta ma daqs kemm tidher. Thank you, PJ, ostja. Wax kaman. Daqs kemm tidher. Imma le, prosit guys, tunsew xikoll il-follow jaw lilna u grazzi lilkom zom il-patruni li tajtuna daw il-mistoqsijiet, kiena mistoqsijiet tajbin tal-ostja. Madonna, di fej għal-mwilek Saints Alba the Great. Dik telat, sorry guys, vera ħarġit li naturali. Meti xa taqbat il-ġerri, hu issa. Le, mux hekk inġeri, le, nasab jom għandi xi hernia u ħarġit li. Dispieċin. Anyways, grazzi lilkom tal-li t-followjana turu s-support edin ġolfu l-English, grazzi lilkom li ġejtu li għadkom t-edu t-supportjawna, guys. Jek ġidu taraw iktar minn da shit li namlu da ċajt edin għaw fuq kull imkien u socials kolla, Facebook, TikTok, YouTube, kollox, pero grazzi kbira lilkom, ma dużu noqot najat u namel l-lum, u le memżon ħalli, s-sexħalli ta' faħiri, Imma grazzi kbira lil patruni dal-lum lilkom kolla, guys, thank you so much.